Min xemx tiżreċ li żbaħna fija l-ħadd filgħodu għal xi taqlil li ħakmet in-naħa ta' fuq ta' Malta. Il-Gżira Uċija kienet fost l-aktar li ntlaqtet minn din il-maltempata. 10 tiem qabel tiġi ċċelebrata l-festa ta' Santa Marija, partijiet mill-Gżejjer Maltin intlaqtu minn maltempata li s-soltu nistennewha aktar viċin il-15 ta' Wissu, magħrufin aħjar bħala l-Erejjex ta' Santa Marija. Minkejja llum kienet imbassra x-xita, xorta kienu dawk li rħewla lejn il-baħar. Fil-fatt persuni li kienu din jowmu l-għadira spiċċaw jiġru f'paniku malli ħafna xita bdiet nieżla u kaxkret magħha umbrelli u sambezz li kien hemm fil-bajja. Oħrajn kienu f'nofs ta' baħar fuq dajsa meta nfetħu bibien is-sema. One żar il-lokalitajiet tal-Belt Valletta u Ħallija, żewġ lokalitajiet li bejn illum u għada qegħdin jiċċelebraw il-festa ta' San Dominku u s-Salvatur rispettivament. Minkejja li l-belt ma niżlitx xita, l-organizzaturi tal-festa għattew l-armal tal-festa boros tal-plastik bħala prevenzjoni. Lanqas f'Ħallija ma niżlet qatra xita, bl-organizzaturi delu jarmaw in-nar tal-art għall-ispettaklu f'lejliet il-festa tas-Salvatur. Dwar dan tkellimna ma' Xavier Manġon li jaħdem in-nar. Għamna l-almutana u kena fuq ġimma l-almaw plas sena sħiħa u għaddejjien. Sana raqwa ħna jgħidu minnu l-alla bil-Malti. U fil-waqt li x-xita li għamlet nieżla għal ftit ħin, stettelfet xi ftit il-pjanijiet, oħrajn ħadwa b'mod leġġer. Filmat li der fuq is-sit soċjali ra persuni bil-lajlo u d-dingi fit-toroq tal-Melliħa fix-xita.